L-investiment fil-qasam edukattiv qed iħalli l-frott mixtieq għalkemm fil-waqt li hemm oqsma fejn neċċellaw f'oħrajn hemm bżonn ta' iktar titjib. Dan joħroġ mir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-Sistemi Ewropej tal-Edukazzjoni u t-Taħriġ. Raymond Camilleri, direttur tar-Riċerka u Żvilupp tal-Politika fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, fisser kif Malta qed turi progress minn rapport għal ieħor. Aħna dejjem qed nuru progress minn rapport għal ieħor. Pereżempju l-early school leavers fi 2011 kienet 22.7 u llum il-ġurnata fi 2014 niżlet 20.4. Għandna wkoll pereżempju it-tertiary education attainment kemm nies qed ikomplu bi-studju terzjarji. L-istess għandna żieda minn 23.4 għal 26.6 bejn it-2011 u 2014. Dawn huma oqsma fejn xorta waħda bżonn titjib għax l-Ewropej jiksbu riżultati aħjar minn ta' Malta. Fuq in-naħa l-oħra tal-munita, żewġ riżultati li huma aħjar f'pajjiżna minn dawk Ewropej huma tal-edukazzjoni bikrija u tal-gradwati impjegati. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jinnota r-rata ta' 100% fl-edukazzjoni bikrija. Din hija l-ogħla rata fl-Ewropa, kważi għandna mhux kważi għandna universal attendance ta' tfal ta' 4 snin li qed jattendu kindergarten. Għandna wkoll l-aspett li l-ammont, l-employability tal-gradwati hija għolja wkoll iktar mill-leverage tal-Ewropa. Il-Gvern implementa wkoll diversi miżuri għal titjib fil-qasam edukattiv li qed iħallu l-frott. Fost dawn hemm il-programm ta' tagħlim alternattiv, Youthing, loti tal-istipendju lil min jirrepeti sena u assistenza fl-għażla tal-kors. Camilleri spjega li l-miżuri huma kollha frott proċess li jieħu l-Ministeru tal-Edukazzjoni bilan li jkun mifhum x'inhuma l-bżonnijiet tal-istudenti konċernati. Dan jkun hemm proċess tajjeb li jħobb speċi ħafna il-Ministru li pereżempju jintaqa' mal-ġenituri, jintaqa' mal-istudenti biex aħna nisom minn għandhom dritt eżattament direttament xi jridu ħalli aħna nippruvaw nagħmlu programmi li ta' edukazzjoni li jogħġbu u li jfittjaw ma' dawn l-istudenti.